Fekruna illi ġejja mill-familja karretta li hija meqjusa bħala speċi tal-baħar fil-periklu ta' estinzjoni fit-tmiem il-ġimgħa daħlet bid fil-Bajja tal-Mixquqa. Il-karretta li hija aktar sinonima mal-ibħra viċin l-Italja u l-Greċja hija protetta minn liġijiet lokali u internazzjonali. Din il-fekruna qed tajb mill-Mediterran l-aktar minħabba t-tniġġis marittimu u l-movimenti ta' opri tal-baħar. L-aħħar każ ta' fekruna li bejtet fajn tuffiħa kien seħħ fl-2016. L-ERA flimkien ma' Nature Trust Malta u l-Park Majstral qegħdin jaħdmu biex jiżguraw li l-bejta tal-fekruna ma tintmiss. Għalhekk inħarġet ordni ta' konservazzjoni b'emerġenza biex il-bejta tingħata aktar protezzjoni. Fi stqarrija l-awtoritajiet fakru li l-ħsejjes, id-dwal u attivitajiet eċċessivi kollha itelfu fl-iżvilupp tal-bejta u għalhekk hemm jista' jkun irid isir minn kollox biex l-attività tal-bniedem titrażżan f'din iż-żona. U wara 70 sena anke l-Gżira Awċija din is-sena esperjenza ta' avveniment uniku hekk kif fekruna biedet numru ta' bajt fil-Bajja tar-Ramla l-Ħamra. Dan kien seħħ fl-aħħar ta' Mejju illi għadda. Dan il-proċess għadu qed ikun segwit minn numru ta' volontieri.